Int anzjan li tgħix f'dar residenzjali jew inkella għandek xi ħadd mill-qraba tiegħek li jgħix f'xi waħda minn dawn id-djar, permezz ta' din il-web app issa sar aktar faċli biex tgħaddi l-kummenti jew it-tħassib tiegħek lill-awtorità. Żur www.scsa.gov.mt u għafas fuq ikkuntattjana. Għafas fuq il-buttuna Response. Din se tieħdok fuq il-formola tar-respons feedback@scsa.gov.mt. Għażel id-dar tal-anzjani li tixtieq tibgħat rispons dwarha. Għażel it-tip ta' rispons li tixtieq tibgħat lill-SCSA. Għażel jekk tixtieq timla l-formola ta' rispons b'mod anonimu. F'ċerti każi ikun hemm bżonn aktar dettalji biex l-awtorità tkun tista' tinvestiga kif suppost. Għażel jekk intix timla l-formola fuqek innifsek jew inkella f'isem ħadd ieħor. Jekk tagħżel li timla l-formola fuqek innifsek, speċifika jekk intix resident jew inkella membru tal-istaff. Ikteb il-messaġġ li trid tibgħat lill-awtorità u tista' wkoll ittella files. Min-naħa l-oħra, jekk qed timla l-formola f'isem ħadd ieħor, speċifika jekk il-persuna hux qarib, resident jew xi ħadd ieħor. Tista' tagħti d-dettalji ta' din il-persuna jew tagħżel li żżomm lil din il-persuna anonima. Jekk timla l-formola ta' rispons mingħajr ma tagħżel li tibqa' anonimu, imla ismek, kunjomok, l-email u n-numru tat-telefon. Għażel il-metodu li bih tippreferi li tiġi kkuntattjat jew bit-telefon jew b'email. Speċifika wkoll jekk intix timla l-formola fuqek innifsek jew f'isem ħadd ieħor. Fil-każ li qed timla l-formola f'isem ħadd ieħor, speċifika jekk il-persuna hux xi qarib, resident jew xi ħadd ieħor. Jekk qed timla l-formola fuqek innifsek, speċifika jekk intix resident jew staff. Ikteb il-messaġġ u tista' wkoll ittella l-files. Aqra t-termini ta' referenza u aċċetta billi tafas fuq il-kaxxa. L-aħħar pass huwa li tibgħat ir-rispons tiegħek billi tafas fuq il-buttuna issottomett ir-rispons.